L-investiment fil-ħiliet tal-ħaddiema se jwassal għat-tisħiħ tas-suq tax-xogħol f'pajjiżna. Dan kien il-messaġġ li għadda il-Prim Ministru Robert Abela fl-laqgħa ta' konsultazzjoni ta' qabel jiġi ppreżentat il-budget għas-sena d-dieħla mal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem l-MEA. Il-Prim Ministru saħaq kif tul dawn l-aħħar snin kellna politika tax-xogħol li tinċentiva lil kulħadd biex jaħdem u issa se tissaħħaħ l-enfasi fuq l-inizjattivi għat-taħriġ. Diġà bdejna nagħtu sinjali ċari, ir-riforma fl-istipendi, iċ-ċentru tekniku ta' snajja fl-Emcast u l-introduzzjoni tal-Skills Passport fil-qasam tal-ospitalità il-koll se jgħinu biex aktar ħaddiema ikollhom il-ħiliet qal il-Prim Ministru Robert Abela u jirrimarka li l-Gvern se jappoġġja wkoll il min iħaddem f'inizjattivi parti mill-prijoritajiet il-ġodda tal-pajjiż, jiġifieri l-qalbiet diġitali u ambjentali. Miżuri oħrajn li ħaq il-Gvern u li se jkomplu jsaħħu s-suq tax-xogħol huma dwar ir-riforma tas-sewwieqa tal-White u regolizzazzjoni tat-temping agencies. Dawn huma regoli fl-interess ta' pajjiżna u robusti kontra applikazzjonijiet ta' ħaddiema barranin f'setturi li m'hemmx ħtieġa għalihom, saħaq il-Prim Ministru. Għal din il-laqgħa fil-Berġ ta' Kastilja attendew ukoll il-Ministri Clyde Caruana u Mirjam Dalli, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul u d-Deputata Naomi Kakija.